Lejlit l-ewwel okkażjoni biex iwassal ir-replika tiegħu għall-baġit, il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Alex Morġ qal li gvern ġdid nazzjonalista jkompli jibni fuq dak li jagħmel il-Partit Laburista fil-gvern, iżda jindirizza l-problemi soċjali u l-isfidi nazzjonali fosthom it-traffiku, il-popolazzjoni u l-qasam tas-saħħa. Intervistat f'Pjazza Sant'Anna f'Taslima, l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista se titwassal mhux biss bil-kritika, iżda bi proposti konkreti għal ġid tal-poplu fosthom favur kwalità ta' ħajja aħjar. Ir-rimarka li fil-waqt li l-budget kellu ħafna affarijiet tajbin, il-poplu qed jirrikonoxxi li l-flus mhux kollox. Qal li dan il-budget huwa turija ċara li fit-tmun hemm il-Prim Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u mhux il-Prim Ministru Roberta Bela. Dan għaliex fi kliem m'hemmx qbil dwar it-trasport tal-massa l-Viżjoni 2050. Sostna li r-rata ta' fertilità ma tissolvix biss bil-flus, iżda wkoll billi jiġi indirizzat il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u bl-indirizz tal-isfidi ambjentali. Għalli fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista talab għal diskussjoni dwar il-4-day work week, il-Gvern dawwara f'ballun politiku minkejja li l-Unions ewlenin tal-pajjiż jaqblu magħha. Għalli Gvern Nazzjonalista jkun lest li jieħu deċiżjonijiet diffiċli fosthom li jfirma ftehim fil-prinċipju mal-Gvern biex tissolva l-problema ta' traffiku bit-trasport tal-massa. Dwar iżieda fil-pagi tal-membri parlamentari bħala parti mill-ftehim kollettiv, Dr. Borġ qal li fil-waqt li jirrispetta l-ftehim kien ċar li mhux se jieħdu. Irrimarka li mhux ġust li l-eżekuttiv jieħu 1,700 euro żieda u l-poplu 4,66 euro f'kola. Dwar dan żied li jrid jara sistema ġdida ta' kif jiġi kalkulat l-għoli tal-ħajja biex jiġu indirizzati r-realtajiet preżenti. Għalli Gvern Nazzjonalista jrid li jikkummissjona Labour Market Study biex jiġu identifikati setturi oħra timpjieg. Għal ukoll li jrid ikompli jaħdem fuq skemi eżistenti dwar proprjetà biex jindirizza l-akkomodazzjoni affordabbli. Irrefera l-infiq tal-kampanja tiegħu għalli l-fondi ġew minn attivitajiet u għajnuna mingħand il-familja. Sostna li hu jemmen fit-trasparenza li fl-ewwel 100 jum se jkun qiegħed jippubblika l-kontijiet tal-partit. Għalli l-partit qed jagħmel kambjament fil-finanzjar tiegħu u l-kummerċjalizzazzjoni biex fi kliemu jkompli jipprepara għal kull eventwalità, inkluż elezzjoni ġenerali.